ma nixtieqx li jgħinu li li jessaċ, najdlek il-verità, xli jisni li kelli namel, għamiltu jena, u nixtieq jgħinu l-ġenerazzjoni żgħira jgħet tifla. Għandi eżempju tfal jippromettu ħafna u jafu jagħmlu isem għal-Malta fl-Olympics u hekk. Nixtieq li jkollhom dej lajnuna manti mill-pajjiż. Għax vera għandna biex, għaw Malta għandna biex. Regħi konna dik lajnuna. Lil daw it-tfal sissa sfortunatament mhux qed joffrulhom xejn. Boxing, fuq boxing nista' nitkellem għax jiena dak huwa l-isport tiegħi. Qatt ma sabu daw imsikken it-tfal ikollhom iħalsulhom il-ġenituri, joqgħdu lura minn ċerti affarijiet biex ikunu jistgħu iħalsulhom passaġġi, ikel u kollox, ħajja diffiċli ħafna. Meta jikbru daw it-tfal, eżempju għandi wieħed minnhom nista' nitkellem fuqu li jippromette ħafna imma kellu jsib xogħol. Sab xogħol li qed idum sab il-lej u mbagħad jiġi hawnhekk ma jkollux saħħa jitrenja. Jiġifieri da talent moħli, talent kbir moħli dat-tifel.